Matul il-jum ta' tlieta, netnews żar il-barracks tal-Forzi Armati f'Ħalluqa fejn kellna l-opportunità nitkellmu ma' Sergio Fenek, il-kappellan tal-istess armata. Fl-aħħar ġimgħat Fader Sergio beda programm ġdid ta' reklutaġġ ta' kappellani fih dan il-Forzi Armati sabiex ikunu jistgħu jassistu lis-soldati u l-membri tal-AFM. Bħala kappellan tal-Forzi Armati ta' Malta, servizz li ilu jingħata mill-bidu. Dan is-servizz bħal kull ħaġa oħra beda jiżviluppa. Fost l-iżviluppi huwa l-proċess ġdid ta' kif kappellan jidħol biex jagħmel parti bħala kappellan tal-Forzi Armati ta' Malta. Madux dak nissejħu persuna ċivili, assis ċivili li qed jiġi assenjat biss mill-kurja biex jagħti servizz lill-armata, ma wkoll min-naħa tal-armata issa da tilqgħu anke tagħtih proċess ta' taħriġ biex ikun jista' verament jagħti iktar servizz iktar awtentiku lill-soldati u lill-membri tal-Forzi Armati ta' Malta kollha. Fader Sergio spjega kif hu attenda l-korsijiet ta' dawk li se jsiru surġenti, kif ukoll il-kors tal-etos li jidħol fid-dettall dwar il-valuri u l-etika tal-Forzi Armati. U attenda wkoll taħriġ ta' kadets sabiex verament jifhem xogħolhom. Apparti minn hekk huwa għamel kors ta' 3 xhur fl-Amerika apposta l-kappellani militari fejn tgħallem kif jassisti u jgħin lis-soldati u l-membri tal-Forzi Armati. Ma' netnews tkellem ukoll dwar il-kappella li hemm fil-barracks tal-Forzi Armati f'Ħalluqa fejn fost oħrajn semma kif din il-kappella hemm relikwarju tal-Beatu Nazio Falzon li hu kkunsidrat bħala l-patrun tal-Forzi Armati. Hawnhekk għandna relikwarju tal-Beatu Nazio Falzon fejn huwa kierku sekulari li kien jaħdem ħafna mal-soldati uffiċjali Ingliżi fi żmien kien jgħix il-belt u ovvjament fi żmien il-gwerra fi żmienu kien hemm ħafna wkoll anke uffiċjali Ingliżi li kienu jinżlu hawn Malta u kien jaħdem ħafna magħhom anke kien jgħinhom jallimhom. Fost ħafna minnhom anke nsibu min kienu anke daħlu iktar fir-reliġjon permezz tiegħu. Aħna nqisuh bħala l-patrun tal-Forzi Armati ta' Malta. F'din il-kappella hemm l-ismijiet ta' kull persuna li tilfet ħajjitha waqt li kienet qed tisservi mal-Forzi Armati. Fosthom il-5 persuni li tilfu ħajjithom abbord il-P-23 fl-1984 li kienet splodiet ftit il-barra minn Għawdex. Hemm ukoll plakka li tingħata lill-qraba tal-persuni li jkunu tilfu ħajjithom. Għandna hawnhekk ukoll anke il-bandiera fejn li tingħata lil dawk lill-familjari u wkoll anke l-ismijiet kollha nistgħu nsibuhom hawnhekk ta' dawk kollha li mietu fis-servizz biex nibqgħu niftakruhom u nibqgħu nonorawhom għas-servizz li taw u li wkoll anke ma ninsewhomx. Dik hija ħaġa li hija verament importanti. Fader Sergio temm billi spjega li huwa qed jippjana li jkabbar dan it-taħriġ billi jinvolvi iżjed lill-membri tal-Forzi Armati li diġà qegħdin jgħinu fih dan il-kappella.